Ġi inawgurat ċentru ta' informazzjoni kultural u edukattiv flimkien ma' xoljiet uħrajn li saru fi ġnin li stazzjon f'ħattart, b'valur totali ta' 600.000 euro bħala parti mill-kampanja nwet u flimkien. Dan il-ċentru jinkludi librerija, zona l-qari u faċilitajiet ta' konvenjenza pubblika. il l-estit bil-ġebla tal-Franka b'aperturi tal-injamu tal aluminju u qoddima ġiet installata tinda tal-ħadit maħdum posta biex tfakkar kif kien il-bini tal-istazzjon fl aħħar tas-seklu 19 bħala kenna l-passiġġieri waqt li kienu qed jistennew il-ferrovija. Warajna wkoll għaw l-istruttura tal-ferrovija hija replika eżatta fejn is-Sur Stephen Stephen għadu kemm di u kellna nagħmlu wkoll l-istruttura biex tilqala l-elementi ta' l natura li u koll fondi daw motija mil-Planning Development Fund. Il-Ministru għalaw deġu l-Pjanar Klint Kamilleri għal l-autorita tal l-Pjanar finanzjat madwar 200.000 euro għal kostruzzjoni u tlestija ta' ċentru ta' informazzjoni kulturali u edukattiv fi istazzjon u madwar 32.000 euro biex stallat kompartament l-azzar li fieħ jenżam il mil-model tal-ferrovija. Fil-waqt l-esprima sodisfazzjon tiju li permesta development Planning Fund tal-autorita tal autorita ed-niju finanzjati diversi proġetti komunitarji madwar Malta għawdex il-Ministru tembi li ħedġiġ aktar kunsilli uħorġu bi proġetti innovativi li jistaw jibbenefikaw minn dan il fond tal ġitt tal komunita kolla. Tiena anka permessa dal-proġett nħedġiġ li l-kunsilli uħra sabiex jamlu użu um, minnu sabiex u proġetti li forsi jirikjedu aktar finanzjament u li propju dan l-istess font jietammek a proposito. Nħataxa segretarju parlamentari għal-Gvern Lokali għal sinżera ċivelli għalet kif dan il-proġett sarbisħab bejn il-Konsil tal-istess lokalita u l-autorita tal-Pjernar. Beg dan u tal impennu ta l fiduċi tal-Gvern fil-Konsil Lokali. Gvern u kommess li b'aj s il Lokali billi jiprovdi fondi addizjonali pal-mawma l-Development Planning Funds, pal-mawma il fondi maħruġa mill-leza, pal-mawma il fondi Ewropew u anke skemi maħruġa mill-Departiment tal-Gvern Lokali sabiex jgħin il konsil Lokali u proġetti fil-qalba tal-komunitajiet tħana.